Kif għana ħbib nispera li tinsabu tajbin, ftit momenti wara l-internet l-ewwel logħba ta' ħbiberija illi Inter labna matul dan l-istaġun, u rather dan il-preseason qasir illi għandna, ir-riżultat jaqra Inter 5 Lugano xejn. Kalma ħbieb, ftakru biss li din kull ma kienet hija logħba ta' ħbiberija għal daqstant, bħalma dejjem ngħidu ċirkostanzi, l-importanti illi nġibu l-match practice, l-importanti illi t-tim iġib il-minuti fuq saqajr u li speċjalment tal-players il-ġodda jidraw is-sistemi tal-coach illi ovvjament kun beda jistrujhom waqt it-taħriġ. Imma da ma jfissirx kien hemm affarijiet li laqtuni u affarijiet li ma laqtunix, speċjalment affarijiet li laqtuni u li xtaqt insemmi wkoll f'dana il-video qabel xejn logħba kompletament tista' tgħid fidejna ftit li xejrajt il-Lugano involuti b'xi azzjonijiet l-interface tajna attakkajna imma l-ewwel ħaġa li qatitni minn din il-logħba kienet appuntu Ashraf Hakimi. Naħseb illi ġibna winger jew wingback fuq il-lemin eċċellenti, żewġ assists li waslu għal goals ta' Martinez u għall-autogol, jiġifieri diġà Hakimi qiegħed jurina xjaf, ovvjament wieħed irid jittama li dal qed naraw issa narawh mis-26 ta' Settembru l qudiem meta appuntu jibda l-kampjonat biss tanta roba fejn jidħol Hakimi. D'Alberto ġobni wkoll illum anzi l-ewwel gol kien ta' D'Alberto mhux ta' Martinez, skużawni. D'Alberto ġobna ħafna llum ukoll u d-domanda l-għandija di jista' jkun li wara dak it-tajjir u d-dali ġalna nidaw, eċetera, eċetera, forsi għat 3-5-2 D'Albert hemm postu qed ngħid forsi għax fuq dik in-naħa hemm diversi players, fosthom hemm Ashley Young, hemm l-istess D'Albert, hemm il-player illi nirrifjuta kategorikament li nsemmi bismu imma se nsemmih biss bil-numru tiegħu l-14 u hemm ukoll Kazarkati Kolarov illi jilgħab ukoll f'dik il-pożizzjoni. Jiġifieri minn erba' nimmaġina li jridu jaqgħu għal tnejn dawk. Ovvjament nispera li wieħed minn dawk ma jkunx l-14 għal raġunijiet ovvji. Però fuq l-14 se nagħmel parentesi żjed tard. D'Albert illi kien tajjeb ħafna matul il-3 kwarti li lab u forsi fit-3-5-2 jista' jkun utli biss l-iktar ħaġa li ħadd pjaċir nara llum matul il-logħba ħbib tiegħi kienet di. Tibda t-tieni taqsima. Jidħol dan il-plejer, iġib il-penalty, jiskurja il-gol tal-5 b'xejn. Sinjuri u sinjuri, Romelu Lukaku jirritorna b'dan il-mod ma l-Inter u nispera illi dan ikun il-punt ta' tluq biex jirriskatta dak l-autogol sfortunat li kellna f'dik il-logħba sfortunata ta' Kolonja illi l-aħjar nollu tapitu nitfawa taħta. Bravo Romelu u nisperaw illi anke fil-kampjonat tkompli tpaxxina bħalma paxxejtna s-sena l-oħra. L-14 illum ma kienx ħażin. Alright, forsi s-sena li jagħmel mal-Bayern tista' tkun luqut li għalih, imma nispera li jekk ser ikollna nżommu magħna Marotta u Conte qabduh minn u għalulu ċ-ċuċati u l-polemiċi li bdejt tagħmel qabel ma ġejna aħna dawn iridu jispiċċaw inkella daqqa ta' siq il-barra. Bilħaq. Jekk hemm xi dirigent tal-Manchester United li forsi qiegħed jisma' dan il-video log li ma naħsibx, qed nagħmillu talba formali jekk verament tridu l-Perisic ejjew għalih u jekk hemm bżonn semmejtu bismu. Imma ndunajtu qed ngħid. Ejjew għalih jien stess jekk hemm bżonn iwassalulkom imma li kien għalija dak il-plejer ma rridux iżjed mal-Inter. Imma parentesi fuq l-14 magħluqa.
Nangolan ukoll kien tajjeb illum minnhom ta' passaġġ li oġobni u qed nieħu pjaċir li qed nerġa' nara raġa' Nangolan bil-kuluri tas-sema u tal-lejl. Jiena nemmen li dan il-plejer ser ikun utli ħafna alla volja issa probabbilment ser ikollu drinking buddy miegħu Vidal, ħanitkellmu fuq ukoll dalwaqt, illi se jkollu midfield ta' grinta ta' sostanza, però nibqa' nsostni Nangolan ser ikollna bżonnu tul tal-istaġun. L-unika nota sewda li għandna minn din il-logħba hija l-inġeri ta' Barella jidher li ħareġ bi problemi fis-spaltu, nisperaw li m'għandu xejn għaliex żgur li meta jibda l-kampjonat spidi pizza ix-xogħol li jagħti, l-kwantità u l-kwalità tiegħu ser ikollna bżonna f'nofs il-ground. Ħbib tiegħi. Martinez kif għedna skurja doppjetta, bravo El Toro, nisperaw illi ovvjament u koll kun puntat luq din id-doppjetta li għal dan l-istaġun, insomma li nol ħad pjaċir li rajt il-loba, ħad pjaċir li rajt il-players kollha ħlif wieħed u ħad pjaċir li u koll rajt il-riżultat kien tajb. Imma l-attenzjoni tagħna hija biss fuq Inter Fiorentina li se jkollna nhar is-Sibt 26 ta' Settembru f'San Siro għaliex dak huwa l-vera bidu tal-istaġun. Semmejt il-Vidal l-ewwel jidher li llum id-dirigenti tal-Barcellona ikkonfermaw li Vidal għal barra, dan ifisser li Vidal naħseb li fl-aħħar konta se jkollu l-plejer li tantilu jixtieq, plejer sod, plejer ta' esperjenza internazzjonali kbira, la volja għandu 33, gwerrier fil-fatt ġob dejt naħseb fuq il-laqam għalih, l-għażla qiegħda bejn tlieta. Turu l-ġellied, turu x-xurban, anke minħabba l-fatt illi jixrob, però ngħidu kollox. Nispera li jikkalma, u anke fuq suġġeriment ta' xi ħbieb tiegħi turu l-martell, voldiri l-għażla tal-laqam hija waħda minn da tlieta, forsi għandkom xi feedback fuq li ma taħsbu li hu l-laqam. Iżjed ideali minn dawn it-tlieta fil-free li tippostjaw sew fuq il-kummenti ta' YouTube jew nsew kellha fil-paġni tagħna ta' Facebook. Mela, mill-bqija l-logħba li jmista l-Inter ser tkun nhar il-ġimgħa fis-sitta kontra l-Carrarese, però dik għaddi ma nafx kien is-sensegwija kollha voldir il-video ta' dik il-logħba huwa question mark, biss l-għada ser ikollna Inter Pisa fl-istess ħin imma f'San Siro u dik logħba li żgur se nara u żgur ser ikun hemm video għaliha. Għal daqstant nistedinkom biex bħas-soltu jekk oġobkom dal-video tillajkjawh, jekk għadkom ma ktibtux fuq dal-istazzjon, klik fuq l-istazzjon uffiċjali ta' Antonello Sports Blog għal dawn il-video logs fejn ikun hemm diversi opinjonijiet minn għandi, speċjalment fejn jidħol il-futbol, l-lobit tal-Inter u l-Formula 1. Bil-ħaq qed insemmi l-Formula 1. Għat irridu nirkupraw il-video tal-Grand Prix tat-Toskana, dak il-video ġej għada fit-tmiem il-maratona li ser ikollna fuq il-paġna ta' Facebook. Fuq il-paġna ta' Facebook issa ser ikollna kważi jumejn dedikat il-Formula 1, għada ser niddiskutu tim is-suq ta' trasferimenti għas-sena 2021 għalkemm ħafna mis-sewwieqa huma diġà konfermati. Kif jispiċċa din is-sensiela jitla il-video ta' analiżi għal Grand Prix tat-Toskana il-ħamis wieħed mill-idoli tiegħi, il-kbir Damien Hill se jċelebra 60 sena. Għal daqstant ir-rubrika Throwback Thursday se tkun iddedikata għalih, se tkun rubrika nispera li toġobkom, se tkun rubrika fejn fiha se tinqasam fuq erba' it-tifkiriet tiegħi ta' l-istaġun 1996 ta' tifel żgħir li kont insegwi il-tliela u l-Damien fuq il-televizjoni u l-fer niket ir-rabja, insomma. Dak għal nhar il-ħamis. Għal daqstant, kontribut ġurnalistiku u sensiliet li ser ikollna għada u l-ħamis tistgħu tarawhom fuq il-paġna ta' Antonello Sports Blog ta' Facebook għal daqstant klik hemmhekk ukoll. Fuq Twitch, live gaming għalissa naf li ħatkun ftit muta l-paġna ftit kwieta minħabba penny oħra li għandi tal-blog. Għal daqstant għalkemm se tkun kalma tinsewx tinkitbu hemmhekk ukoll. Like
ukoll għal paġna tal-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing, kif ukoll żuru wkoll il-sit uffiċjali tagħna hemmhekk fuq velocityesportsracing.com, klik, kif ukoll għal min irid jilgħab imħatri b'mod responsabbli, speċjalment fuq il-futbol lokali, futbol internazzjonali u anke Formula wieħed mod partikolari, ejjabet.com u tinsewx tillajkjaw il-paġna tagħna, klik fejn hemmhekk ukoll jiena qiegħed nagħti il-kontribut diversi artikli ma' suġġetti relatati tal-futbol, mod speċjali futbol lokali. Kif tlestu minn dawn l-affarijiet kollha, bħalma dejjem ngħidilkom ħamlu li xjaten tridu. Il-komplement tas-sera tat-tajba ħbieb u bħal dejjem Forza Inter.